L-aħħar żviluppi li qed joħorġu mill-qorti huma imbarazzanti tal-mistħija u jweġġaw għax iwaqqgħu lill-professjoni tal-accountants għal grad inferjuri f'għajnejn in-nies. Kliem ibes mill-President tal-Istitut tal-Accountants Fabio Aksisa fittra mibgħuta lill-membri tal-Istitut wara li sidien ta' Nexia BT Brian Tonna, Karl Cini u Manuel Castagna spiċċaw il-qorti jiffaċċjaw akkużi serji ħafna fosthom ta' ħasil ta' flus u falsifikazzjoni ta' dokumenti. Il-Journal Times of Malta kwota siltiet mill-litra li fija Aksisa qal li dawn l-aħħar żviluppi waslu għal paġna sewda fl-istorja ta' din il-professjoni għax l-allegat aġir ta' numru żgħir ta' accountants tefaddel qawwi fuqhom il-koll. Għalkemm kulħadd u suġġett tal-iżbalji kompla jgħid il-President tal-Istitut tal-Accountants hemm żbalji u żbalji għax tenna li dak li qed joħroġ mill-qorti qed jitfa' l-professjoni f'ilmijiet imċajpra. Fabio Aksisa ikkritika wkoll il-Bord tal-Accountants li regola il-professjoni għal mod kif skontu qed jinjora proposti li għandhom itejbu l-infrastruttura regolatorja fosthom tibdil fil-liġi biex il-Bord ikun jista' jieħu azzjoni fil-konfront ta' min ikun allegatament abbuża u biex ċerti servizzi isiru biss minn accountants professjonali. L-Istitut tal-Accountants jirrikonoxxi li l-maġġoranza assoluta tal-accountants jagħmlu xogħolhom b'integrità, professjonaliżmu u dedikazzjoni. Minnaħa l-oħra, il-President ikkonferma li Brian Tonna u Karl Cini diġà kienu suġġetti għal investigazzjoni interna mill-Istitut stess fil-waqt li huma kellhom jirriżenjaw meta kienu għadhom għaddejjin il-proċeduri. Fil-waqt li appella l-accountants biex joqogħdu attenti xi klijenti jaċċettaw, Aksisa tenna li l-Istitut mhux se jaċċetta fiħdanu lil min jappoġġja strutturi li jiffaċilitaw il-kriminalità.